Se nkompli naħdem aktar minn qatt qabel. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien intervistat waqt il-programm Magħkom fuq Net Television. Mistoqsi minn Luis Tedesco huwa wieħed li t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista li mhux se jabbandunhom. Adrian Delija qal li xogħlu hu li jaqgħad imma fl-istess waqt qal li hu qiegħed fil-politika biex iservi u se jibqa' jaħdem biex il-Partit Nazzjonalista ikompli jkun il-partit tan-nies. Jiena il-weda tiegħi lit-tesserati kollha tagħna hu illi t-tesserati tagħna rriduni hawn, għadhom iriduni hawn, u nwiegħed ħaġa waħda biss, jekk ma rnexxilix s'issa rrid naħdem iktar. Jekk tajt pratikament kollox, irrid nagħti iktar minn kollox. Jekk ma rnexxilix nipperswadi, irrid inkun iktar perswassiv, irrid nispjega iktar, imma żgur li minn issa naqta' qalbi. Huwa rrifera għar-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt ma' Vitens. Adrian Delija qal li qatt ma ra rapport b'lingwaġġ ta' kundanna daqs dan min-naħa tal-Awditur Ġenerali. U għalli ma' kull ġurnata li Robert Abela jonqos milli jiddeċidi din tiswa lil poplu €250,000 jew €7,500,000 kull xahar. U kien qed iwieġeb għall-iskuża tal-esponenti laburisti li l-prezz politiku tħallas għax Konrad Mizzi tkeċċa. Iżda il-prezz attwali ta' dan id-dil maħmuġ li qed jitħallas mill-poplu Malti Wawċi ta' kuljum għadu hemm. Però l-prezz li tħallas inta għadu, il-prezz li qed iħallsu dawk li qed jarawna għadhom, il-prezz li qed iħallsu il-morda tagħna, dawk li għandhom bżonn il-kura, hemm għadu għax m'għandhomx l-isparijiet il-ġodda. Il-prezz li qed iħallsu n-negozji li qed isibuha hekk biex iħallsu t-taxxa tagħhom għadu. Qed ngħidlek kemm hu l-prezz. 7,5 miljuni. 7,5 miljuni ta' kull xahar. U sejjaħ għal-investigazzjoni f'kull dil fejn kienu involuti Nexia Biti, Konrad Mizzi u Joseph Muscat. Jekk hemm bżonn narġa' mmur, narġa' nafas, narġa' naċċerta li l-investigazzjonijiet isiru kull fejn kien hemm l-involviment ta' Nexia, kull fejn kien hemm l-involviment ta' Konrad Mizzi, kull fejn kien hemm l-involviment ta' Joseph Muscat, kull fejn kien hemm involviment li sewa qed jiswa lill-poplu tagħna Malti u Wawċi il-miljuni kuljum. Adrian Delija ċaħat li r-rapport li għamel lill-Pulizija dwar l-allegati chats ma' Jorgen Fenech fuq WhatsApp kienu xi attakk fuq il-ġurnaliżmu. Iżda qal li l-informazzjoni ingħatat lill-ġurnal b'mod illegali u dan għandu jiġi investigat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' tenna li lil Jorgen Fenech ma jafux u ma kienx hemm kuntatt miegħu. Adrian Delija jittama li l-inkjesta dwar l-allegazzjonijiet li Fenech xaħħam biex allegatament huwa jaħdem biex kandidat tal-Partit Nazzjonalista ma jitlax fl-elezzjoni għall-Parlament Ewropew tintemm bl-istess ħeffa li ntemmet inkjesta fil-konfront tal-Prim Ministru u l-Kabinett dwar traġedja tal-immigrazzjoni f'Hume Light li kienet tlestit f'temp ta' xahar.